Residenti ta' Marsaxlok u l-viċinanzi kienu draw bit-tniġġis tal-arja minħabba tħaħen eċċessivi ġenerati mill-ħruq taż-żejt li bih kienet qed titħaddem il-power station ta' Dellimara. Iżda issa dawn ir-residenti jistgħu jieħdu nifs qawwi minħabba l-proġett il-ġdid se jaħdem permezz tal-gass. Jiena naħseb li l-arja se tmur aħjaru milli konna, dejjem għall aħjaru. Bil-gass arja iktar nadifa, bħalma kulħadd jaf. Li fil-verità ma jbeżżanix daqshekk, għax jien immwielet meta kont żgħir bit-tankijiet lem, tankijiet law. U forsi vera li kien hawn min ibati b'mart respiratorju minħabba dawn l-affarijiet. Kellna ħafna każijiet u kemm il-ewwel power station kan żdiedu iktar il-każijiet. Bħal cancers, nies bl-asma minn meta jkunu żgħar. Aħjar l-arja, aħjar. Ġifieri taqbel ma dan il-proġett hekk anke ħabba l-ambjent? Mela ma naqbelx miegħu naqbel. Għal żmien twil il-mikrofon u trap iswed kien jimla l-port ta' Marsaxlok, speċjalment meta jkun riħ il-ġewwa, b'dan it-trap kien joħloq inkonvenjent kbir fost ir-residenti. Naħseb għandna mmorru għall-aħjar, skont informazzjoni li tagħna. Li bil-gass għandna mmorru aħjar mill-heavy fuel oil. Matul iż-żmien kif taħseb li affettwakom il-ħruq tal-heavy fuel oil hawnhekk? Isma' jiena kull m'għandi biċċa luzzu hawnhekk. Bida kien ikunu riħta barra hawnhekk, bl-istess li joħroġ anki miċ-ċumnejja, taruh kollox iswed. Ma narrux il-ġurnata meta taqa' dik iċ-ċumnejja, għax dik jekk tmur teħt hemmhekk, taqsmek, sidrek taqsamulek. Għalkemm konxu mir-riski li jġib miegħu kien hemm min mhux konvint li żejt seta' jagħmillu xi ħsara. U fl-aħħar snin taħseb li batejtu permezz ta' dal-ħruq ta' żejt hawnhekk f'Marsaxlok? Jew ma nafx ngħix kont għadni u l-ebda wieħed ma smajtu jgħid li bil-ġismu. Dawn it-trabiet u gassijiet kienu jfissru wkoll mart respiratorju. U matul iż-żminijiet il-residenti ta' Marsaxlok kemm taħseb li batew ħabba l-heavy fuel oil? ħafna xilhom jgħidu għaw nisma'hom jgħidu. Li jmordulhom it-tfal u hekk, mela żejt sabiħ, mhux sabiħu. Dan il-pass li ħall-gvern se jwassal għal tnaqqis ta' 90% fit-trab fl-arja, tnaqqis ta' 50% fl-emissjonijiet, l-eluq tal-eqdem power station f'Dellimara, it-twaqqih ta' ċumnija u fuq kollox iż-żarmar komplet tal-power station tal-Marsa.